Wasalna ħbib fid-29 jum f'dina il-mixja ta' 49 ġurnata li għandha twassalna għal festa ta' Pentekoste, għal daqstant qegħdin fid-29 programm fejn fih aħna ta' Malta Messjanika qegħdin irresqu skrittura, qegħdin naqraw skrittura u nitkellmu fuqha sabiex ngħinu lilna nfusna nikbru u nimmaturaw, insiru nafu aktar minn Alla, insiru nafu aktar minn aħna falla l-missier permezz ta' Jexua il-Messija, u nkunu nistgħu nersqu aktar lejh fil-qrib, speċjalment f'dina il-ġurnata appuntata ta' Pentekoste, ġurnata li din is-sena ħataħbad fit-2 ta' Ġunju. Ħbib tiegħi hija festa ta' Alla l-Missier, mhux xi festa tal-poplu ta' Iżrael, mhux xi festa ta' dawk it-tip ta' nies jew tal-oħrajn, ta' dik ir-reliġjoni jew tal-oħra, hija festa tal-Alla, Alla kisejħilhom daw is-seba' festi tiegħu. U qed jordnanna biex nżommuhom u nafu li daw il-festi qatt ma wafqu jiġu miżmuma, nafu kif kienu l-apostlu d-disċipli miġburin fil-jum ta' Pentekoste meta rċievew l-Ispiritu Santu, l-istess Spiritu li mexxihom fil-verità li suppost imexxi lilna fil-verità fl-aħħar mill-aħħar, il-verità li hija t-Torah, il-kelma ta' Alla. Nafu wkoll kif anke l-Apostlu Pawlu f'waħda mill-littri tiegħu jgħidilhom lin-nies isma' jeħtieġ li nkun Ġerusalemm ila li ġejja il-festa ta' Pentekoste. Da kollu jorina illi akkost dak kollu li nisimgħu minn fuq pulpti, il-festi ta' Alla l-Missier kienu għadhom u jibqgħu iridu jiġu ċċelebrati. Għaliex? Għax meta Alla għamilhom daw il-festi għamilhom għal dejjem u qatt ma jifqu jiġu ċċelebrati. Għaldaqstant, l-iskrittura li għandi għalikom illum se noħodha mill-ktieb ta' Ġob li huwa meħsub li huwa l-eqdem ktieb li insibu fil-Bibja. U ħanaqra minn Ġob 8, versi 11, 12 u 13. Ma jikbirx il-papir barra mill-labira, lanqas jagħmel is-simar mingħajr ilma. Ikun għadu jtalla, mhux tartuh, u jinxef qabel il-ħxejjex kollha. Hekk jiġrilu kull min jinsal Alla, it-tama ta' min warbu tinqered. Li qed jgħid l-awtura hawnhekk huwa li l-mument li l-papir u s-simar jibda jikber, jekk mhux se jsib riżorsi x'jixrob meta jispiċċalu l-ilma li għandu madwaru u ma jkunx hemm aktar ilma, imut qabel iż-żmien. Imut qabel il-ħxejjex l-oħra, jinqered, jitwarrab. Nafu fiżikalment aħna il-proċess ta' twelid, aħna nafu illi il-moment li aħna nitwildu nibdew nikbru kuljum huwa proċess naturali li tarbija ta' twelid kuljum tikber sakemm neqgħu nikbru fil-fatt sakemm immutu. U għalkemm il-proċess huwa naturali li nikbru u nxieħu ħanużaw forsi anke dik il-kelma, il-proċess li nikbru għalkemm huwa naturali ma jfissirx li ma għandna bżonn xejn aktar. Biex nikbru b'saħħitna għandna bżonn l-ikel, għandna bżonn l-ilma, għandna bżonn pereżempju l-arja ta' madwarna. Ħafna drabi ġisimna ikun qed jaħdem tajjeb. Imma mingħajr dawn ir-riżorsi, mingħajr l-ikel, mingħajr l-ilma u mingħajr arja, il-ġisem tagħna żgur li jimrat u allura inmutu u ninħaslu qabel iż-żmien. Fil-fatt li jiġri huwa dan mingħajr dawn ir-riżorsi għalkemm huwa proċess naturali, ħajjitna issir xi ħaġa tal-passat. U l-istess jiġri meta aħna nersqu lejn Alla il-Missier nagħtu ħajjitna lill-Sit u s-Salvatur tagħna Jexua, imma neqgħu ngħixu f'dik il-ħajja l-antika. Jekk neqgħu ngħixu f'dik il-ħajja l-antika m'aħniex qed nieħdu minn dak li Alla qed itina, il-mixja tagħna mhijiex mixja soda u daqstant ma nistgħux nikbru u ma nistgħux nimmaturaw. Jekk ħanersqu lejn Jexua, imma fl-istess ħin irridu nibqgħu marbutin mad-dinja ma nistgħux nikbru u nimmaturaw. Araw fil-fatt ħanerġa' naqra vers 11. Ma jikbirx il-papir barra mill-ladira, lanqas jagħmel is-simar mingħajr l-ilma u żgur li le. Jikbru għal ftit u jmutu. U din hija problema li ċertu kredenti jsibu il-moment li
jiltaqgħu ma' Jexua jkollhom eċitati u jaqraw il-Bibbja u jistudjaw, jgħaddi ftit ta' żmien u naqra nerġgħu nibdew immorru lura għal dik il-ħajja li konna qed ngħixu qabel. L-importanti issa li nemmen f'Jexua li mhuwiex biżżejjed nerġa' ngħid biex inti tikber issa mhux biss fiżikalment imma anke spiritwalment għandek bżonn li timxi ma' Alla, talli l-Alla imexxik permezz tal-Ispiritu Qaddis tiegħu, l-Ispiritu Qaddis tiegħu li imexxik fil-verità, imexxik f'dik li hija l-kelma talla, l-istruzzjonijiet talla, it-Tora talla. Fil-fatt naraw li bħal papiru bħal simar li jikber jibda jħaddar imma mbagħad għax ma jsibx riżorsi x'jixrob imut hekk jiġrilu kredent illi ma jibqax jiekol, ma jibqax jixrob mill-kelma talla. U spiritwalment jerġa' jibda imut u allura issa dik il-ħajja anke spiritwali tiegħu sissillu xi ħaġa tal-passat. Konna mejtin fil-ħajja antika ħbib din hija xi ħaġa li anke l-Apostlu Pawlu jgħidilna u l-fatt li konna fil-ħajja l-antika konna mejtin u Pawlu qed jgħid issa aħna qomna mill-ġdid ma' Jexua is-Situ s-Salvatur tagħna ma nistgħux nerġgħu immorru lura għal dik il-ħajja. Araw xejn Pawlu fl-ittra tiegħu lill-Efesin. Ftakru li f'dak iż-żmien kontu mingħajr il-Messija. Kontu barra mill-ċittadinanza ta' Iżrael, barranin għal patt tal-weda. Kontu bla tama u bla Alla fid-dinja. Imma issa fi Kristu, il-Messija, intom li darba kontu l-bogħod issa tqarribtu bis-saħħa tad-demm tal-Messija. Din hija xi ħaġa li fil-fatt ħafna kredenti jgħaddu minnha, diġà ta' fi programm ieħor imma se nerġa' ngħidha, issib dawk il-kredenti daw in-nies li jgħidu li jemmnu f'Ġesu, f'Jexua l-Messija, irridu li jkunu parti mill-poplu ta' Iżrael, meta ngħid il-poplu ta' Iżrael mhux dawk in-nies li jgħixu fl-art, imma Iżrael il-poplu tagħha. Illa għaliex bħalma diġà qed il-poplu tagħha ma jissejjaħx b'xi tip ta' isem differenti għajr Iżrael. Il-poplu tiegħu Alla jsejjaħlu Iżrael u mhux dak jew ieħor. Ħafna jridu jkunu parti minn dan il-poplu, ħafna jridu jkunu parti mill-patt li Alla għamel ma' Abraham, ħafna jridu li jirċievu l-barkijiet li Alla qal lill-poplu tiegħu Iżrael li jitfa' fuqhom jekk jimxu mat-Tora tiegħu. U hawnhekk imbagħad fejn ħafna jitilfuha. Illa għaliex iridu jkunu parti minn Iżrael. Iridu jkunu parti mill-patt li Alla għamel mal-poplu tiegħu. Iridu l-barkiet imma ma jridux jimxu mal-istruzzjonijiet li Alla tom biex jimxu miegħu. Irridu nikbru u nimmaturaw, irridu naraw x'qed tgħid il-kelma u bħalma dejjem ngħid jien mhux sempliċiment naraw x'qiegħda tgħid il-kelma, imma rridu ngħixu l-kelma. Mela jekk il-kelma qed tgħidilna li l-festa ta' Pentekoste hija festa li dejjem irridu neqgħu niċċelebraw, irridu neqgħu niċċelebrawha. Nerġa' ngħid huwa jum appuntat, jum li Alla qal żommuh qaddis. Hija festa ta' Alla u tal-ebda knisja u tal-ebda xejn u tal-ebda ħadd. Festa ta' Alla. U għaldaqstant aħna ordnati li minn ġenerazzjoni għall-oħra neqgħu niċċelebrawha. Irridu nikbru, irridu nimmaturaw. Biex nikbru nammaturaw irridu naqraw il-kelma tagħAlla, irridu ngħixuha. Inkella jekk mhux ser nagħmlu hekk, jekk ħanoqgħdu naqraw il-kelma tagħAlla u maħniex ħanemnuha kollha u maħniex ħanimxu magħha, ser jiġrilna bħal dak il-papir, ħajjiġrilna bħal dak is-simar illi nibdew nikbru u nibdew nikbru b'saħħitna nkunu sbieħ dak il-kulur ġewwa l-papir u ġewwa s-simar qiegħed hemm dik il-ħdura tal-ħaxix qiegħed ġo fihom sbieħ imma x'mhux qed isibu x'jixorbu, allura jinxfu u jmutu. U l-istess jiġrilu l-kredent illi ma jaqbax jaqra l-kelma tagħAlla jew inkella jaqra u ma jgħix il-kelma tagħAlla. Iktar u iktar gravi jaqra jara miktuba
imma jiċħada u jgħid isma' dik illum aħna m'għadniex taħta, dik illum mhijiex għalina. Il-liġi tal-Alla kienet hemm aħna dejjem ngħidu Alla wieħed liġi waħda poplu wieħed. F'kelma waħda il-poplu ta' Iżrael, liġi waħda għandu dik il-liġi li Alla ta' lil Mosè u li Mosè għaddija lill-poplu u li l-poplu għaddija lid-dinja sabiex inkunu nistgħu nimxu magħha. Ejja ħalli nikbdu nimmaturaw b'saħħitna ħbib tiegħi. Ejja ħalli ma mmutux spiritwalment qabel iż-żmien u nintilfu, nitbilu bħalma jiġrilu l-papir u s-simar. Dak il-ħsieb nagħlaq hawnhekk bħas-soltu nagħmlu talba qasira. Mister Qaddis Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers mulej niġu quddiemek, nitolbuk maħfra, nitolbuk sabiex tneħħi minn ġofina mulej dak li mhux ġej minnek, dak li qed iżommna il-bot milli nkunu verament fil-preżenza sħiħa tiegħek mulej, dak li qed iżommna milli nirċievu dik ir-riżors sopra naturali li inti biss tista' tina mulej. Għaldaqstant missier nirringrazzjak, nitolbok sabiex jekk jiena qiegħed miexi fi triq illi ma twassalniex għandek, jekk jiena mulej qiegħed miżruħ fi triq fejn ma fihiex riżorsi aqlani Mister Qaddis u iżrani ħdej dik in-nixxija missier, dik in-nixxija ħajja ta' ilma ħaj illi permezz tiegħu jikber il-frott fina Mister Qaddis. Mulej nirringrazzjawk u nfaħruk għax inti aċċettajtna bħala kreatura ġdida, mulej nirringrazzjawk tal-inti tieħu ħsiebna, inti dak il-persuna li terġettina saħħitna lura, nirringrazzjawk mulej li inti tieħu ħsieb tfejjaqna spiritwalment Mister Qaddis permezz tal-kelma qaddisa tiegħek illi huwa ir-riżors illi għandna nixorbu minnu sabiex nikbru u nimmaturaw fih. Mulej, nirringrazzjak, nitolbok sabiex tkabbarni ta' minni sod fik, tressaqni aktar lejk permezz tal-maturità tal-kelma tiegħek missier. Nfaħrek u nolli ismek li huwa fuq kull isem. Mulej, nolli ismek il-fuq inti li tajtna l-kelma tiegħek sabiex nimxu magħha. Għal-glorja tiegħek fisem ibnek Jexua, is-Situ s-Salvatur tagħna resqulek din it-talba. Ħabib tiegħi sigam nerġa' narakom għada għal programm ieħor fisem sħabi ta' Malta Missjanika nsellmelkom.